Studenti tal-Fakultà l-Ambjent Mibni tal-Università ta' Malta ppreżentaw proposta b'diżinji ġodda għal ġnien ta' Casa Leone dan biex jgħinu lill-unit tad-dimensja f'din l-istess dar tal-anzjani. B'dan il-proġett se tkun qed tingħata iktar importanza għal spazji ta' barra mhux ta' ġewwa biss għal dawk li għandhom id-dimensja biex tittejjeb l-istimulazzjoni tas-sensi tagħhom. Dan permezz tal-mod kif jiġi ddiżinjat il-ġnien, mod li fih jistgħu jipparteċipaw f'attivitajiet varji. Attwalment dawn l-istudenti jinsabu fl-ewwel sena tal-Masters fl-Arkitettura, studenti minn 3 oqsma differenti: diżinn, urban u konservazzjoni. Dawn iddiżinjaw dan il-ġnien wara ħafna riċerka u kienu 5 il-proġetti li ħadmu fuqhom taħt il-gwida tal-perit Alexia Merċieqa. Fetħet din il-preżentazzjoni il-manager ta' Casa Leone Doris Aquilina fejn semmiet li attwalment din id-dar għandha 99 resident. Aquilina qalet li flimkien mat-tim tagħha qed jaħdmu għal ambjent iktar inklusiv. Fost dawk li attendew għal din il-preżentazzjoni fost l-oħrajn kien hemm l-isqof awżiljarju Joseph Gallia Kurmi li wkoll iċċelebra d-dinsa tal-okkażjoni.